Kif tiddeskrivi l-bqija ta' sħabek fit-tim Laburista l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew? Jiena se ma nistax noqgħod indurhom individwalment għax kien ħadu nofsija sieħa. Imma jien nista' nkellem fuq l-atmosfera li teżisti bejnietna matul din il-kampanja. Jien minn ħatija din hija seba' elezzjoni li qed nikkontesta żewġ elezzjonijiet tal-Konsilju Lokali. 4 ġenerali u din ikbar waħda ovvjament. Din hija waħda mill-iktar elezzjonijiet u kampanji sbieħ li ħadd sehem fiha. Għax il-grupp ta' kandidati li qegħdin 12 qed ngħixu dawn il-ġimgħat, dawn il-ġranet, dawn ix-xhur fi ħbiberija u f'atmosfera brillanti bejnietna. Kulħadd imħabbad u kulħadd għaddej bl-impenji tiegħu, imma dejjem insibu l-ħinijiet fejn niċċajtaw ma' xulxin. Jiena sa ngħidlek pereżempju anke l-affarijiet l-iktar sempliċi meta nkunu fil-preżenza ta' xulxin, nkun ħanamlu xi produzzjoni ta' televiżjoni jew apparti l-battuti taċ-ċajt li għaddu bejnietna. Anke li ntuħseb li miċ ta' xulxin, pereżempju in-nisa jiġu jirranġawna l-ingravajja dan nħarsu li il-make-up tagħhom. Ftit wara li Joseph Muscat sar mexxej Laburista fid-29 ta' Settembru tal-2008, Joseph Kuxkiri ċedilu s-siġġu parlamentari tiegħu biex il-mexxej Laburista jkun jista' jieħu postu fil-Kamra tad-Deputati. U b'hekk ġie assigurat li l-mexxej Laburista jkun jista' joqdi d-doveri tiegħu ta' kap tal-Oppożizzjoni fil-Parlament u fil-pajjiż, fissem il-Partit Laburista. Dak li qed jagħmel ġew illum huwa ta' eżempju għal kull wieħed u waħda minna li l-ideal tagħna huwa ikbar mill-persuna mill-individwu. Il-ġest li għamel fil-Partit Laburista meta warrab mill-Parlament biex jagħti post lill-lider il-ġdid li għandna llum, ovvjament huwa xi ħaġa li qed irid ma jinsijiex u nawgura minn qalbi li Joseph jagħmel tajjeb ħafna fl-elezzjonijiet li ġejjin. Wara riżenja mill-Parlament, Joseph Kuxkiri ġie elett membru fl-Eżekuttiv Nazzjonali tal-Partit Laburista. Vot unanimu u dan b'rikonoxximent tal-ġenerożità li wera meta ċeda s-siġġu parlamentari lil mexxej Joseph Muscat. L-interessi tal-partit u tal-pajjiż jiġu qabel l-interess personali, qabel l-ambizzjonijiet personali, qabel il-glorifikazzjonijiet personali tagħna. Tul il-karriera tiegħu ta' 10 snin bħala membru parlamentari, Joseph Kuxkiri serva f'diversi delegazzjonijiet tal-Partit Laburista u tal-Parlament. L-Ingilterra, Isle of Man, Tunezija, Awstralja, Korea t'isfel, Ġermanja, Palestina, Iżrael, il-Ġordan, Brussell u oħrajn. Fuq Joseph niftakar ħafna affarijiet imma mhux b'kombinazzjoni kull meta kien ikollna xi delegazzjoni u kien jinkonnu tnejn mill-Partit Laburista u tnejn mill-Partit Nazzjonalista ma nafx għaliex kienu dejjem jażlu lili u lil Joseph. Kull meta sifirt miegħu lil Joseph dejjem ħadd pjaċir, dejjem poġġa fuq quddiem l-interess nazzjonali li xi ħaġa li kienet taffiċjana tiskantani wkoll f'dak li kien jagħmel. Ekku Joseph. Ġurnata twila tintemm bikla mal-ħbieb. Hija xi ħaġa normali għal Joseph Kuxkiri li f'ġurnata tipikament imħabta tal-kampanja elettorali xorta waħda jsib ħin biex iltaqa' mal-ħbieb u l-kollegi tiegħu. Minn dejjem nafu bħala bniedem onest, ta' karizma jaf imur man-nies. Bniedem sinċir ħafna, dejjem lejali. Kapaċi ħafna. Karattru ferriħi jaf ikompli ma' kulħadd. Joseph għal soċjevoli ħafna ma' nies u hekk, speċjalment ma' żgħażagħ. U nħossuna ħoma ħna żgħażagħ miegħu. Bniedem li dejjem ħadem għadu u jibqa' jaħdem għal ġid tal-partit u għal pajjiż. Għaluli xi ħaġa dwar il-puntwalità ta' Joseph. Ma nikkommentax naħseb lajja. Le jgħidilna. Jena bħalu wkoll ġifieri m'għandniex problema. Għaxek nejdu ħin u nġu għatar t-tnejn li ħna nġu l-istess ħin un-bad. Nawguralu għalli jitla għall-Europa. Nawguralu kull suċċess. Spera li jkun wieħed mill-kandidati li jirrappreżentana fl-Ewropa għax jistħoqlu. Nawguralu lilu propjament lilna x'għandna bżonn wieħed bħal Joseph ġifieri. Nawguralu ħafna għat-triq li ġejja sa f'Ġunju. Nixtieqlek futur ħafna sabiħ. Għajxiex id-deċiżjoni illi inservi lill-poplu u lill-pajjiżi mill-Parlament Ewropew.
Jien nemmen li fl-età tiegħi, ġifieri età naħseb l-iktar età importanti meta tkun qiegħed involut fil-politika, 40 sena, 41 biex ikunu preċiżi, naħseb li qed għandi kontribut x'nagħti. Ħanimxi fuq il-passi li mexa bihom Joseph Muscat, kemm dan membru parlamentari Ewropew, impenn, ħeġġa u serjetà fl-Unjoni Ewropea. Joseph Kuxkieri, għal-qalbu attiv fl-oqsma filantropiċi, sportivi, soċjali, reliġjużi u kulturali. Joseph Kuxkieri leħen il-ħaddiem fl-Ewropa. Inna nawguralu Joseph li l-esperienza li ħan fis-sentej li għamel fil-Kunsill u iż-żewġ terms li għamel f'dakin fil-Parlament kif ukoll meta offri ċedi postu għal kap tal-Oppożizzjoni wera l-veru karattru ta' Joseph li dejjem lest biex jagħti iktar milli jieħu. Joseph jiena fejna fuq bniedem anki għandu issa għandu ħafna esperjenza ta' proċedura parlamentari kif morru l-affar anki li anke kien imur ma' delegazzjonijiet barra tu daqsxejn ta' idea xem barra. Joseph huwa persuna bli ħafna, persuna ferriħa, persuna li jħobb il-partit, persuna li għafxinu jagħmel u naħseb l-aħħar ġist li jagħmel Joseph irid ikollok veru kuraġġ biex tagħmel il-pass li jagħmel Joseph. Jiena lil Joseph nawguralu ħafna li xina wkoll kont qiegħed hemmhekk nikkontesta elezzjonijiet veru mhux fil-Parlament Ewropew imma fuq elezzjoni nazzjonali. Naf li jibda jiddubita f'kull persuna li tista' tersaq leh. Jiena lil Joseph nawguralu ħafna li għall-inqas anke l-mod li ċeda Joseph biex Joseph ikun jista' jidħol fil-Parlament, nawguralu ħafna affarijiet li bħalma Joseph feraħ bil-post ta' Joseph, jekk nixtieq il-poplu japprezza wkoll u nara lil Joseph ferħana li x-xewqa tiegħu issir realtà. Bla dubju jiena lil Joseph nawguralu ħafna fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew l-15 ta' Ġunju, nemmen li huwa bniedem validu ħafna, bħalma nemmen ukoll li huma l-kandidati kollha li jippreżenta l-Partit Laburista u nawguralu li imur tajjeb ħafna fl-elezzjonijiet. Kurju tiegħi huwa li jkun fost dawk li jiġu eletti, bħalma nawgura lill-oħrajn kollha li jsibu postom fil-Parlament. Il-gwaj huwa li tantem kandidati kwalitajiet tajbin u kompetenzi kbar li tixtieq jitilgħu kollha, però ovvjament trid issir l-għażla mill-poplu mbagħad. Ser nitolbok l-aħħar żewġ appelli. Lil dawk li forsi għadhom mhumiex deċiżi jew inkella iddeċidew illi ma jħorġux jivvutaw fl-elezzjoni tas-6 ta' Ġunju, l-appell tiegħek u l-aħħar appell lil dawk illi iddeċidew illi se jħorġu jivvutaw iżda għadhom indeċiżi lil min għadhom jivvutaw. Jew inkella qed jaħsbuha serjament għas-saħħa tal-argument illi jivvutaw lill-kandidati tal-Partit Nazzjonalista. Raġuni valida, raġuni b'saħħitha biżżejjed għaliex għandhom idawru d-deċiżjoni tagħhom u jażlu l-kandidati tal-Partit Laburista. Ħanibda mill-ewwel waħda fejn jidħlu dawk illi għadhom li ddeċidew li ma jmorrux jivvutaw. Hawnhekk għandek diversi setturi. Fosthom jiena ngħid semmejnihom qabel il-ħaddiema tat-tarsna, il-kaċċatturi u n-nassaba u hemm diversi nies oħra. Jiena lil dawn appellalhom u nfakkarhom għax huwa importanti li nfakkarhom kemm il-Partit Laburista kien sinċir magħhom il-bidunet u qalilhom il-verità. Kemm il-Partit Laburista mill-bidu kien committed illi jaqbes għall-interessi tagħhom u għadu hekk sal-lum. U għadu hekk sal-lum. U rridu nuru dan l-impenn aktar fil-futur. Jiġifieri jiena ngħid illi Parlament Ewropew il-kandidati f'pajjiżna li ħajrappreżentaw lil Malta xorta ħejġu eletti, joħroġ u ma joħroġ jivvota persuna jew ieħor. Xorta waħda ħejġu ffurmat u xorta ħejġu eletti. Allura jien naħseb daw il-persuni għandhom id-dover u d-dmir. U għandhom ukoll ngħid l-arma tal-vot illi tal-inqas jaslu min jaħsbu li hu l-aħjar kandidat li jista' jservihom fil-Parlament Ewropew. Jien nappellahom biex din l-opportunità ma jaħluwix u din l-opportunità joħduha u jażlu min jaħsbu li jista' jkun taġġit għall-pajjiż u għall-familja tagħhom. Wasalna fit-tmiem ta' programm ieħor. Jien ma fadali xejn ngħidilkom li f'grazzi tal-li segwejtuna. Insellmilkom.